kbira diretta mill-Church ta' River of Love, Fiume d'Amore. Nħobb ngħidha ħafna bit-Taljani, ministrali ħafna mal-Ispiritu tiegħi. Semmejni hekk għax Alla tagħna huwa xmara ta' mħabba. Mhux xejn iżjed li fl-imħabba u fl-imħabba verament kbira tal-Missier. Illum irid jgħaddilna din il-kelma tant sabiħa biex inkunu nistgħu npoġġuha fil-prattika u jarana bħala ġenwini verament u nħobbuh. L-ewwel qed nixtieq nirringrazzjakom mill-qalb tal-mulej ta' Tuxkas lili. Nixtieq nirringrazzjakom verament tal-li f'dan iż-żminijiet ġejtu hawnhekk. Mingħajr biża, blaċċ u l-ġuħ biex tisimgħu il-kelma ħajja u sabiħa tal-mulej. Hija xi ħaġa ta' kuraġġ u iva nixtieq nagħtu applaws lilkom infuskom because you deserve it. Għaliex fi żmien tal-lum il-mulej irid jallimna, bħalma dejjem jallimna, ma fi żmien tal-lum partikolari irid jallimna illi meta kif qal Johann diġà mexxi mill-Ispirtu, meta l-mulej Ġesu l-ilma bidlu f'inbit, il-mulej għamel bidla, il-mulej għamel trasformazzjoni. U dak li l-lum irrid minna l-mulej. Bidla, trasformazzjoni. Irrid jagħtikom imbi ġdid ħalli daw kollha li jixorbu minn din il-ħaġa ġdida jkunu tiegħu. U l-oħrajn, sfortunatament se jkolli ngħid warning lill-Knisja. Iqaċċat. Il-mulej llum fil-ħnina tiegħu tana ċans biex għal darb'oħra nisimgħu il-kelma tiegħu. U kif għattilkom morru jekk joġobkom fit-2 Pietru 1 minn vers 5 sa 8. Ġibu li x'nixrob please. Għalhekk mela, kunu ħerqana biex iżidu mal-fidi il-virtu. Mal-virtu l-erf. Mal-erf ir-rażna. U mar-rażna is-sabar. U mas-sabar it-tjieba. Ħaniqaf sekond hemmhekk. L-aħwa tiftakar l-aħħar preaching illi tkellimt li għal-min ma semaħiex nistidinkom li tismawa li jisimha it-tiġrija sal-aħħar, jiena femtkom kif nistgħu ikonna il-fidi, il-virtu li hija ħajja fis-sewwa ta' Kristu. Kellimtkom kif jista' jkollna l-erf tal-mulej. Ma nafx ma tkomx tifraktu li kellimtkom fuq il-profeta Nehemija. Meta kien imnebbaħ minn Alla biex jaraf dak li huwa veru u dak li mhuwiex veru. Għaliex fil-ħajja tagħna se nsibu nies illi jippruvaw jitqu bina li jikdbulna jgħidulna affarijiet mhumiex verità. U l-mulej li huwa l-ispirtu tal-verità biss jista' jarrafna dak li hu. U għalhekk għandna bżonn l-ispirtu tal-Alla. Kellimtkom ukoll anke fuq is-sabar id-darba l-oħra tkom tiftakru, meta tilkom bis-sabar u l-paċenzja niksbu il-wediet. Kelma li ma tantx nieħdu pjaċir nisimgħuha sabar, imma il-mulej rida. U għans li l-mulej rida itina l-grazzja biex nagħmluha. Però llum se nkellimkom fuq l-aħħar parti tal-kelma li tajt. Żidu ma dawn l-affarijiet li għadni kif għattilkom, ġifieri mal-fidi li tkellimna fuqha, mal-virtu, mal-lerf, mal-razna, mal-sabar u mat-tieba x'inżidu. Arawa flimkien il-ħbiberija tal-aħwa. U l-kelma tal-lum hija inżommu sot fil-ħbiberija. Huwa faċli l-aħwa illi nħobbu lil xulxin meta l-affarijiet ikunu sbieħ bejnietna, imma meta l-affarijiet jibdew jiskuraw ruhom kemm hi diffiċli. U ħanaraw kif nistgħu bil-grazzja tal-Alla nżommu verament dik il-ħbiberija sal-aħħar jiġri x'jiġri fiċ-ċirkostanzi ta' dik ir-relazzjoni. Din hija grazzja. Mhijiex xi ħaġa for granted. Għax bħalma hija grazzja li bniedem jaħfer lil min għamillu d-deni fin-natural ma tistax, imma l-mulej rid itina dik verament il-mersi f'qalbna, il-qalb tal-Alla lih. Bl-istess mod irridu nżommu sot meta jkollna relazzjoni ma' xi ħadd li huwa ħabib tagħna tal-qalb u tixxellef. Kif se nħobbuh? Kif?
nafu li l-mulej kellimna fuq l-imħabba, xuwa mħabba. U fil-fatt għalinna f'dawn il-versi u għalinna f'ħafna versi fil-Bibja fuq l-imħabba, ma ħansemmilkom biss Ġwanni 15, vers 17. Il-mulej għalinna, dan u li qiegħed nikmandakom l-aħwa, li tħobbu lil xulxin. Kemm il-darba smajni għadi? 1000 darba mhux biżejjed. Ħanaqra minn Ġwanni 12, vers 12. Skużani, Ġwanni 15, vers 12. Dan huwa l-kmandament tiegħi li tħobbu lil xulxin kif ħabbejtkom jien. Smajnija 1,000,000 darba mhijiex biżejjed. Imma allura once li smajnija u nafu li dik hija dak li l-mulej qed jgħidilna biex nagħmlu, kemm fi żmien meta kien fid-dinja kif ukoll illum wara 2000 sena. X'qiegħed iżomna fil-knejje stess milli nuru l-imħabba tal-aħwa? Il-mulej għalinna biex inħobbu lil xulxin anka lin-nies tad-dinja, imma kienet jikkellimna partikolari fuq l-imħabba tal-aħwa. Żidu ma dawn il-virtujiet il-ħbiberija tal-aħwa. Aħwa tfisser nies li għandhom l-istess missier. Għaliex insibuha diffiċli biex inħobbu lil xulxin? L-aħwa, intom tafu li l-mulej kellimni bil-ħolm u dan il-lejl, mhux kombinazzjoni, illi qomt nibki u nibki u nibki. Għaliex f'din il-ħolma jiena rajt persuna li huwa ħuna fi Kristu, persuna li nħobbu, persuna li jiena nħobb bħala ħija fi Kristu, dejjem kellimt u dejjem ħadd pjaċir nintaqa' ma' dan il-persuna u mort fuqu fil-ħolma. Kien qiegħed quddiem grupp ta' nies viċini tiegħu. U x'immort biex insellimlu u ngħidlu wow, brother, all right, kif aħna? Dan tan il-ġemp kif jgħidu bil-Malti, għamli hekk fil-ħolma. Tani daru, baqa' sejjer u ignorani u der li ma kienx qed jieħu pjaċir bija. Dak il-ħin fil-ħolma jieħad ċokk. Di tista' tkun reali. U x-xokk li ħadd kien tant kbir li bdejt nibki. Fil-ħolma tnibki. Fil-ħolma tnibki. U ħadd, mamma mia, x'għamillu l-għadu? Who mesmerized him? Dik bdejt nisma' fl-ispirtu tiegħi. Who has bewitched him? Il-kelma Maltija hija min saħħarkom. U bdejt nara b'seħer qudiemu dal-persuna li jiena nħobb. Injorani, ma tax kasi, ħares lejja b'disprezz. U tant ħadċok bdejt nirtrijat. U ħarist lej oħt li jiena nafa fil-ħolma u għattila da kif sar. Da xiġralu. Dan naf li huwa persuna talla, anka jmexxi merħla. Xiġralu. U fl-ispirtu tiegħi fil-ħolma bdejt inħoss u nisma' l-kelma orgolju, pride. U ftakart li x-xitan, il-mulej, kien jħobbu, kien wieħed lill-isbaħ anġli, kellu joħorġu, ikkeċċeħ barra mill-ġenna, minħabba dak l-orgolju, minħabba dak il-pride. U x-xokk li ħadd, tant kien kbir x'inagħmel li hekk dan ir-raġel, daħija fi Kristu, li tant kpejt fil-ħolma li qomt nibki. Ġieli ġralkom hekk, qomt nibki. U l-biki li bkejt, anka jekk dem ma kienx veru għax jiena naf minnu dal-persuna u ma nafx kif se jilqani d-darba li ġejja, però jekk hija warning tal-mulej, żgur fin-natural mhux se nieħu x-xokk li ħadd fil-ħolma għax issefżata. Għalfejn bdejtilkom din? Għax dik il-bikja li jiena bdejt nibki hija l-bikja tal-mulej. Meta jara lin-nies tiegħu, lin-nies li jservuh, lin-nies li jħobbuh, f'daqqa waħda nbidlu. Saru jaħsbu li huma xi ħaġa u jekk jaraw l-oħt li forsi ma laħqitx bħal ma laħaqu jew laħqet iħarsu liha b'disprezz. Int min ħadd, int min xejn għalija. Il-dak kif nista' nħobbu jien? U f'dak il-ħin ta' bil-lejl li qomt nibki. Ftakart f'testimonjanza ta' wieħed pastor
meta qal. Niftakar f'dak hija li abbandunani fil-Knisja. Dal-pastor qal. Hija li kien viċin tiegħi fil-Knisja stess. Kellu proġett u xtaq idaħħalha fil-Knisja u marjajt il-pastor. U dal-pastor semaw, però ma għamilx dak li qallu r-raġel li għandu jagħmel fil-Knisja. Tinsewx, il-pastor huwa persuna li djat mill-Ispirtu tal-Alla. Alla ħares jagħmel dak kollu li n-nies tal-Knisja jgħidulu. X'għamel dan ir-raġel? L-aħwa dan ir-raġel ħalih, telaq mill-Knisja, beda jgħid kontra l-leadership tal-Knisja, kontra l-pastors, u telaq, u ntilef. L-istint tal-bniedem karnali, l-istint tagħna naturali, anka l-aħwa tal-Knisja, li m'għandhomx dik l-intimità ma' Kristu ħaj, li ma ntaqgħux ma' Kristu kif intaqat il-Madalena, kif intaqat il-Samaritana, kif intaqgħu dawk in-nies li ħajjithom inbidlet, dawk in-nies li m'għandhomx dak l-inkontru ħaj mal-mulej, jagħmlu dak li fin-natura tagħna itik li tagħmel. U dan il-pastor li kien bniedem tal-Alla intaqa' ma' raġel li huwa ħabib ta' dan ir-raġel li telaq, tifhmuni mill-Knisja. U xirraħ lil dal-ħabib tiegħu qallu ħankellmek ftit il-pastor. Qallu mur. U għajt it-tali li jien inħobbu. Il-pastor ġial il-ħabib ta' dan li ribella u telaq. Mur għajdlu li jien inħobbu. Taħseb inti illi kienet jikdeb dak il-pastor meta qallu murajdlu li jien inħobbu. Kif seta' jħobbu? Meta għamillu dak li għamillu beda jgħid kontrih. Imma kienet importanti li dak il-pastor jurih lil dak ir-raġel li minkejja dak kollu li għamillu u qed jagħmillu xorta jħobbu. Xi tfisser l-imħabba? Xi tfisser li tħobbu anke jekk inti ma dekx toħroġ miegħu dak il-ħabib? Anke jekk ma dekx tmur restorant tixxierek miegħu dak il-ħabib. Xi tfisser li tħobbu? U ħa ngħidilkom xi tfisser li tħobbu. Għaliex fl-Amplified Version ta' 2 Pietru l-ewwel 5-8 di li għattilkom żidu mal-fidi mal-virtu u s-sabar il-ħbiberija tal-aħwa, qed tismawni, fl-Amplified Version bl-Ingliż tgħidlek hekk. Add to faith l-affarijiet l-oħra plus brotherly affection, affezzjoni ta' aħwa, that is, għax fl-Amplified Version jurik xi tfisser eżatt, jiftaħ. Learn to unselfishly seek the best for others and to do things for their benefit. Mela li inti tħobb il-ħuk tfisser il-kelma tal-letturina li rridu nitalmu, underline, nitalmu, għax ma tiġix automatika. Kieku minix edawnek biex nallimkom permess tal-Spiritu tal-Alla, għax kieku kulħadd jaf. Imma l-kelma tal-Alla qed tgħidilna li rridu nitalmu kif infittxu l-aħjar għal-puna, għal-persuna l-oħra, mingħajr ma nkunu egoisti, mingħajr ma ndaħlu lilna nfusna fin-nofs tal-equation. And to do things for their benefit. U nagħmlu affarijiet li huma ta' benefiċċju għalihom. Dik tfisser l-imħabba tal-ħbieb. Imma domanda li qed insaqsikom li qed narġa' nsaqsikom issa, li l-persuni bħal daw li jitilqu, li jagħmlu n-naddeni, li għajdu kontrina, kif tista' tagħmel dan? Biss. U għans li dal-brother għalli bil-qawwa tal-Alla, kif tista' ġiba il-qawwa tal-Alla? Ġili nintaqa' ma' nies l-aħwa li għajdu li imma l-mulej ma semanix għax jiena ili nitlob għal tfajla omor, jew għal ġuvni ħafna, għal xejn tlabt ħallini waħdi, kieku taf kemm inħossni waħdi. Lil dak il-brother jew dik il-loħt ngħidilha ifraħ li qiegħda waħdek.
Għaliex il-loneliness huwa l-unika ħin fejn inti tista' ssib il-milja u l-verità f'Kristu. Huwa ħin li l-mulej permettiha għalik biex inti tinqata totalment mid-dinja. You embrace loneliness u tgħidlu mulej nirringrazzjak ta' dal-ħin li inti tajtni li mhux il-ħin kollu man-nies. Ħalli permezz ta' dal-ħin jien nista' nsir nafek. U permezz li nsir nafek u permezz ta' din relazzjoni sabiħa u intima li għandi miegħek f'dan il-ħin, jien nista' inħobb il-ħija. Għaliex jekk ma jkollix dan il-ħin, kif nista' nħobb il-ħija? Intom tafu bħali li Ġesu Kristu fi żmien li kien qiegħed jgħix fid-dinja, kien ifittex il-ħin waħdu. Kien imur fl-erin, kien jinqata' mill-folla, għax kien jaf li f'dak il-ħin li hu qed jitkellem mal-missier, kien ikollu l-fuel li hu għandu bżonn biex ikun jista' jmur u jgħaddi it-talim lill-oħrajn. U għalhekk il-mulej għalinna tara lili, tara l-missieri. U għalhekk kallimna permezz tal-kelma f'Pietru hawnhekk li qed jgħidilna żidu il-ħbiberija tal-aħwa. Imma kif nista' verament inħobb lil-ħija jekk dan ħija li ħlif ġrieħi ma jtinix, dan ħija li m'għadux ikellimni li jagħmel li tant weġat. Morru fi Proverbji l-aħwa, Proverbji 27 vers 6. Ara xturina l-kelma. Illum qed intikom hawnhekk qudiemkom platt, mhux ħbieb tal-ħbieb. Kulħadd jaf iħobb il-min iħobbu, imma ħbieb tal-edewwa. U l-kelma Alla hawnhekk qed turina li biex aħna nħobbu lill-edewwa tagħna lil dawk li jagħmlulna d-deni u nagħmlu kif għamelu fuq is-salib meta qallhom aħfrilhom mulej għax ma jafux x'inhu ma jagħmlu, meta tibaltulu qed isawtuh biċruħ biex il-mulej qalilna tridu tagħmlu bħali f'kollox, ma nistgħux nippliżjaw il-mulej f'nofs il-Vanġelu f'kollox, irridu nitalmu kif namlu dan. U naraw illi l-kelma Alla fi Proverbji 27 vers 6 jgħidilna. Is-swat ta' min iħobb sinċir u l-bews ta' min jobot għarriq. Ħanajdilkom bl-Ingliż ħanifmuha. Faithful are the wounds of a friend, but the kisses of a friend are deceitful. Mela l-kelma Alla hawnhekk qed turina illi fidil ikun dak il-ħabib li jagħmillek il-weġat, ifhmuha din. U l-bews ta' min ta' parsi u ħabib u ma jkunx ħabib u qarriq. Mela hawnhekk se naraw kategoriji differenti ta' ħbiberija l-aħwa. Ħanaraw ħabib ma' ħabib li għadu fl-imkien miegħek illum, li faċli tħobbu. Ħabib li kien intimu miegħek u llum il-ġurnata mill-lekazzjoni u telaq. U ħabib illi mhux neċessarjament għamillek xi azzjoni kbira, imma qallek mhux dak li tittisma', imma qallek il-verità fuqek. Ħantikom eżempju. Għalhekk il-kelma tgħidilna faithful are the wounds of a true friend. Mela immaġinaw l-aħwa. Daħal persuna. U dal-persuna jidher bil-Malti jgħidu żmattat. Libes xejn mhux xieraq għax maħmudx. Jidher li qasbis inħassel. Forsi ġlek tiegħu mimli ċikkulata. U poġġa bil-qiegħda fil-knisja jew x'imkien ieħor. L-ewwel ħaġa li ssaqsi lilek innifsek aħwa huma miskin da m'għandux ħabib. Għax kieku għandu ħabib veru, dak il-ħabib kien jgħidlu, isma' brother, għandek il-ġlek imċappas biċ-ċikkulata. Kif inċieraq mhux tajjeb għalfejn sejjer, mur biddel jew inħassel ftit qabel ma tmur. Jiena dil-ġimgħa ħadd pjaċir ħafna ntqajt mal-aħwa nisa, kelli ġersi fuqi, kollox il-mulej jinqeda t-testimonjanza tiegħu. U dal-ġersi iswed kont għadni nixtrih ġdid f'jamant. Qalu li hemm x'għandek wara l-ġersi. U kelli teba orange, bej orange u safra. U għamiltilhom hekk. Għadtilhom il-bistu biex immur nisbuħ xari. Għadtilhom u ċappastu, qasindu ngħid.
Grazzi għalihom li qaluli għax kienu sinċera. Imma jiena ħmerijiet ngħidilkom stajt weġġajt dak il-ħin u ngħid dawx minn għalihom li huma jiġbdu li l-attenzjoni għax għandi naqra teba fuq il-jersey. Ħabib li huwa veru sinċir jgħidlek il-verità, jiġbidlek l-attenzjoni fuq dak li hu sewwa u dak li mhux sewwa. Eżempju ieħor, tajdu li x'għandu x'jaqsam mal-ħbiberija tal-aħwa, ħanurikom il-paragun. Morna nixtru coat, libsa, għand ħanut. Innutaw. Tilbes ħafna drabi tal-ħanut tgħidlek kemm toqgħodlok sabiħa, iġri ħadbiħa għax għandha bżonn il-flus. Kemm qaditlek tajba. Jekk tkun waħdek, tiblaħħa u tixtriha. Jekk ikollok ħabiba miegħek, tista' tkun ommok, oħtok, ħabiba tal-qalb, tgħidlek il-libsa sabiħa, imma qiegħda dejqa fuq hekk. Ara kandix sajż ikbar. Jew bil-kontra, il-libsa wisa fuq hekk, ara kandix sajż iżgħar. Minu l-ħabib? Dak li jagħmillek il-kumpliment? Jew dak li jgħidlek il-verità? U qed ngħidilkom hekk għax il-verità tweġġa'. Għaliex dak li jagħmillek kumpliment in-nies tad-dinja jaħsbu li huwa l-ħabib veru. Għax aħna n-natura tagħna nkunu nixtiequ li nħossuna tajjeb. Allura jekk inti tagħmilha ma' xi ħadd u da dejjem jgħidlek wow kemm int ħelu, kollox jixraqlek kemm int sabiħ, tilbes x'tilbes, inti tibda tagħmilha miegħu dil-persuna tajtaħ xi pjaċir li f'kumplimenti ma naqlax. Imma mbagħad jekk ikun ipokrita u minn wara darek jgħid kemm ma jixirqilha xejn di tilbex taħseb li tilbes hekk di. Xin jarak, wow, kem kuluri, kem taf tqabbel. Immur xi ħadd jgħid isa tal-karnival. Min hu l-ħabib veru? Għalhekk il-kelma tal-Alla tgħidilna nitalmu kif inħobbu lil xulxin. Mela nitalmu kif inkunu sinċieri. Nitalmu kif inkunu reali. Nitalmu kif ngħidu l-verità bimħabba ma' min għadu ħabib magħna. U ħanitalmu kif inħobbu lil min ma jaħmilniex. Mela sissa l-fatt li nafu li l-mulejk mandana biex nżidu ma dak l-elenku kollu l-ħbiberija tal-aħwa. U għalinna wkoll qogħdu attenti biex tarfu li ħabib veru jista' jweġġak huwa fidil għalhekk faithful are the wounds of a friend. Imma il-bews ta' persuna li xintarak tiġi tanqek u ma tkunx sinċira hija imqarqa. Tafu li ħabiba fi brackets li tqarqek għax il-ħin kollu tagħtik il-kumplimenti tagħmel x'tagħmel tilbes. Tista' twaslek fl-abissi tal-infern. Tgħidli minn hekk iva. Għaliex jekk inti tkun qed tagħmel il-ħażin fil-ħajja, jekk inti tkun qed tisraq, jekk inti tkun qed tikdeb, jekk inti qed tgħix ma' xi ħadd jew ta' xi ħadd fi dnub, jew tagħmel dnubiet illi tiggustahomlok, jew ma tiġbidlekx l-attenzjoni fuqhom, dik mhijiex ħabiba veru. Tagħmilx magħha. U għalhekk il-mulej jgħidilna ħobbu lil kulħadd. Sija min jitradik, sija minnu ipokritu, sija minnu tajjeb, sija minnu ħażin. Imma tagħmilha f'mod intimu ma' min hu sinċir li mhux dejjem jgħidlek dak li int trid tisma'. Meta kont għadni fid-dinja jiena kont naħseb li hekk issir ħabib biss billi tagħmel il-kumplimenti. U l-verità ngħidilkom kont inħossa bitqil ħafna biex niċċellenġja l xi ħadd. Kemm kont insiba diffiċli biex ikun hemm xi ħaġa ma toġobnix u dak li kun ngħidlu għax kont nibża li jekk jiena ħanajdlu jew ħajieħu għalih jew mhux se jħobbni iżjed. Għaliex? Għax kont indaħħal lili nnifsi fin-nofs. U għalhekk il-kelma tal-Alla hawnhekk tgħidilna bl-Ingliż fl-amplified selflessly, ġifieri brotherly affection tfisser learn to unselfishly seek the best for others, tgħallem kif b'mod mhuwiex egoist. Illum ħuna hawnhekk il-brother Johan li kien veru spirat mill-Ispirtu tal-Alla waqt li kienet jitkellem qal mulejna biex ma nkunux egoisti. Qal jien qed nara l-viżjoni ta' meta l-mulej biddel l-ilma fl-inbit
l-viżjoni li kien ilu li tajili mid-dar il-mulej biex nallimkom il-bidla, it-trasformazzjoni ħajja li l-mulej jrid minn għandna f'dan iż-żmien. U waraw xi trasformazzjoni ħajja jrid il-mulej, araw xi ġmiel u xi ħlew. Mela, nitlobkom qabel ma nurikom din l-iskrittura li eżatt tiddeskrivi t-tip ta' trasformazzjoni se jkolli naqra Ġwanni 15 minn l-ewwel sa 8. U din għalkemm naf li smajtuha ħafna drabi. Nitlob l-Alla li jtikkom bħalma tani revelazzjoni tagħha. Għaliex mhux b'dak li nisimgħu imma bir-revelazzjoni nistgħu nifhmu. Mela, ħanitkellem fuq id-dilja, smajnija diversi drabi u ħanaqra. Ġwanni 15 wieħed sa 8. Jien il-mulej għalinna d-dilja vera u missieri huwa l-bidwi. Kull fera fiha li ma tagħmilx frott jaqtaħħa. Mela hawnhekk illum se neżaminaw jekk aħna verament maħniex frotta tajba u kux qed nagħmlu l-frott tal-ħbiberija sewwa li hu s-suġġett tal-lum. Għaliex jekk ma tagħmilx frott tajjeb il-mulej jgħidlek iqaċtek. U kull waħda li tagħmel il-frott il-mulej għalinna jiżbora u jnaddafa. Tafu x'ġifieri jiena għamilta highlighted jiżbora u jnaddafa. Meta inti kollok pjanta u trid taqtala l-wera u trid tissaqqija u trid tiżbora biex tnaddafa, ma naħsibx li huwa proċess sabiħ għall-uman biex jiġi kif tajt jiżbru l-mulej. Għax meta inti tiġi rinnovat b'dan il-mod u tiġi mnaddaf, ħatweġġa' b'dik il-kritika li l-ħabib ta' veru ħajajdlek li inti għandek tagħmel. U dan li qed inkellimkom mhux qed nagħmilha ta' superjuri fuqkom, għax jiena bħalkom. Ħbiberija sinċira tista' tkun laħu anke bejn iż-żwieġ. Għax ir-raġel u l-mara għandhom ikunu ħbieb ta' xulxin. U għaliex taħsbu li jsiru separazzjonijiet? Mhux għax il-ħabib ma jibqax ta' ħabib tal-oħra, għax jieħu għalih jew tieħu għalih u jitlaq bl-istess prinċipju bħal meta għandek ħabib telaqlek mill-knisja għax inti ma kkuntentajtux. Mela jekk il-mara tixtieq xi ħaġa fi żwieġ u r-raġel ma tajilix, tibda tibni f'qalba dik il-mibeda biżmien sakemm tasal li tagħmillu vendetta u titlaqlu hekk ħajjieħu dik hija n-natura tagħna karnali. U kultant l-aħwa, kultant tkun ilek fil-mixja talla ħafna drabi. Kultant tkun taħseb li inti talla. Imma l-mulej jiżborna fl-imħabba tiegħu u jurina x'għandna fil-qalb meta l-bnidem tasru bħalla rinġa jibda joħroġ iż-żerrija ħanikxef dnubieti l-aħwa. Inqerru ma' xulxin u ħanużah biex il-mulej dak li għamel fija u l-għadu dak li prova juża li wkoll u ħanajdilkom xiex idawru għal-ġid. Mela, intom tajdu li nħu pjaċir bik Marjella lix inti aperta magħna. Anka fuqna bejnietna nitkellem aperta magħkom. Mela ħandilkom xiġra li dil-ġimgħa. Ara naqra x'kelli ġo fija. U jiena nallem il-ħaddieħor. Għadni niftakar li qabel ma ssewwix tir-raġel għandi, il-mama tiegħi kienet qaltlu. Qaltlu Gor, qaltlu ħanajdlek ħaġa. Jekk ma tridx verament ikollok xi tajt magħha dil-mara, qaltlu tħalli lix imbarazz. Qaltlu qed ngħidlek minn qabel iż-żwieġ biex nagħmillek prevenzjoni ta' ġlieda. U ktar ġlied ħallila klir għax tobodu l-imbarazz. Għamlet li warning. Mela għaliex il-mama tiegħi konna jsa tiegħu tiġi. Mela dil-ġimgħa ħardresser ġiet illum. Mort nisbaħ xari. U għattilkom li ċappast il-ġersi. U ġejt ferħana, hekk għax kien hemm xi ħaġa ħelwa f'ħajti li xtaqt nixxerja. Nidħol id-dar. Happy, hekk kif iridna l-mulej, niftaħ il-bib. Kien il-ħin li tfal qegħdin l-iskola u kien hemm ir-raġel id-dar. Niftaħ il-kamra ħanajda għal bżonn tal-knisja għax qed naf li qed jismani. Jgħidli x'se tgħidilhom. Niftaħ il-kamra ta' tfal, raġel tiegħi jħobb it-toys ta' tfal.
u nara turruni. Fuq turruni. Ta' toys li għalaħħom mill-gwardarobbi, mi għalaħħom mill-chest of drawers, li għalaħħom mill-armadju, montanja kienet ftit ħin qabel ma jiġu tfal mill-iskola. Biex jizbarazzom, biex jamlom puliti, wow, l-ħskop tiegħu kien tajjeb, mhux qed ngħid xi ħażin. Imma Marjella dak il-ħin ma rax l-ebda skop tajjeb. U għaddiju l-Kristjaneżmu kollu. Ermakom, għax lajjat li bdejt najjat kontili ma najtu minn qabel ma sirtna fil-mulej. Nibki bdejt. Iżid li xogħol iktar kemm jaf li għandi x'nagħmel. Għalfejn lajthom biex nisbarazzhom ma jimportanix, ma bdejtx nara. U beda jgħid li ja karnali. Karnali, ara xħireċ minn ġo fika, tkellimnix. U jien iċċassajt bija nifsi. Fadalli dan jien. Oġġett, toj, li ġalli nitlef il-Kristjaneżmu kollu. Aħseb wara n-nies li nagħlem, dan l-għallim. Meta l-mulej jgħidilna tirrabjawx, ħlief għar-rabja qaddisa. U ma tantx kienet rabja qaddisa. Għalfejn qed ngħidilkom hekk, għaliex ħbieb ta' veru jista' jkun ir-raġel tiegħek, jgħidlek il-verità. Beda jgħidli kemm int karnali. Dak il-ħin iktar ifferoċjajt. Għatlu karnali jint, tal-lajt li da kollu li għallinet nisbarat sint karnali xed tajat. Kellu raġun. Ħabib ta' veru jgħidlek il-verità. U għamilt jumejt 3 ijiem, 4 ijiem nirrifletti fuqa di tal-karnali u di tal-rabja li ħassejtni diżappuntata ħafna bija n-nifsi tal-li għajjattu r-rabjajt dak il-mod konti li ma nirrabja hekk. Li għatlu mulej naddafni, għax inti għattinna li r-rabja miex ġeja minn għandek. U għawnek għalinna l-mulej, kull wahda li tagħmel il-frott jizbora u jnaddafa. Biex tagħmel frott taħjar. Intom għalinna diġà ndaf għax aħna mnatfin bid-dem ta' Kristu, mhux salvati b'emilna. Imma jekk inaddafna l-mulej, inkunu wizbaħ pan meta ta' xarek, ħat tiġi aħjar wizbaħ. Intom mela ġandaf, number 4, vers 4. Ibqaw fija u jiena nibqa' fikom għalinna l-mulej. Kif il-fera ma tistax tagħmel frott minna nnifisha, jekk ma tibqax fid-dilja, mela kif qalli dal-brader bil-grazzja tal-Alla trid tħobb il-ħbieb li ma jħobbukx. Ekk anqas intom jekk ma tibqgħux fija. Jien id-dilja l-mulej jgħidilna intom il-friħaj. Min jibqa' fija u jiena fih dan jagħmel ħafna frott għax mingħajri ma jistax ma tistgħu tagħmlu xejn. L-aħwa di mhux kombinazzjoni li qed naqralkom din l-iskrittura. Għax din l-iskrittura kienet il-vers tal-ġurnata, skoprejt qabel ma ġejtaw. Aħt batit li messaġġ fuq id-dilja u batit li din l-iskrittura. Għalt li biex nikkonfermalek il-mulej miegħek il-lejla u batit li din l-iskrittura kemm waħħaj il-mulej biex jikkonferma li verament li dak li trid. U x'ingħattila li dan huwa s-suġġett li ħanitkellem, ferħet għax ma kienx taf, kien l-Ispiritu tal-Alla li tkellem minn ġo fiha. Palma tkellem minn fom Johan meta qal rajt mill-ilma l-imbejt. Di trasformazzjoni ħajja li l-mulej ridna namlu, di darba l-lum speċifikament fuq it-tip ta' ħbiberiji li għannu jkonna u t-tip ta' ħbiberiji li aħna għanna nħobbu. 6 vers, jekk wieħed ma jibqax fija l-mulej jgħidilna, jintrema l-barra mhux ċajta, jintrema l-barra. Il-pastor għalli għajdilhom li għatlek jien, għalli għajdilhom li din hija warning għal-Knisja. Għaliex tant
irrepetija drabi b'mod sopranaturali l-mulej b'ħafna sorsi, tkellimt ma' żewġ aħwa, tnej qaluli fuq id-dilja, tnej qaluli fuq l-enep, tnej qaluli fuq il-bidla. L-istess suġġett tal-ġurnata, kien hemm min qalli fuq pruning, tafu x'inhi when you prune, l-istrat. Qatt ma jistax jitkellem aktar ċar il-mulej. Mela l-fatt li qed jitkellem dan il-mod sopranatural hija avviżar għax il-min tħobb inti tafżaħ biex jekk aħna maħniex se nibqgħu iggranfati mad-dilja li huwa Ġesu Kristu stess, il-frott li nagħmlu ma jistax ikun tajjeb u mbagħad x'jagħmel il-mulej? Mhux jiżbrok, iqaċtek. U din hija l-warning bimħabba tal-mulej. Jekk aħna għandek dak il-ħabib li weġġak jista' jkun l-eks raġel li għandek, l-eks mara li għandek, l-eks whatever, għax hemm ħafna eksijiet. Jista' jkun xi darba kien ħabib. Jew l-iktar persuna intima li qatt kellek bħala ħbib. Jekk inti min tista' tagħmel dak li qallek il-mulej li trid tħobbu mhux tħobbu biss għax jekk tarah fit-triq għax hawn min jgħidli ma le tara ħanajdlek jien ma nobodux Jekk narah fit-triq, pereżempju għandu bżonn lajnuna ngħinu nasal li ngħinu, ngħidlek bravu, tajjeb. Imma dik mhix biżejjed. Mhux tasal li tgħinu għax tintaqa' miegħu fit-triq. Iżjed minn hekk, il-mulej jgħidilna li titħobbu. Mela jekk trid tħobbu taf li qed jgħid kontrik, inti ma tgħidx kontrih. Jekk xi ħadd tisemmilek ismu ma tgħidlux ara semmiju lix, ħfirtlu ma marriċ naf bih. Dik mhix l-imħabba li qed jgħallimna s-Sinjur. Il-mulej jgħidilna f'vers 7, jekk tibqgħu fija u kliemi jibqa' fikom, ara xi wedna. Itolbu kull ma tridu jingħatalkom. Grazzi Ġesu. U jekk ma jingħatalkomx. Jekk inti wieħed minn dawk il-persuni li lek ħafna titlob għal xi weda u ma rajtix f'ħajtek. Jekk inti tlab tal-ħafna snin biex ikollok tfal u qatt ma kellek. Jekk inti ħriġt ilha u kellek miscarriage u m'għandekx tfal. U rajt it-trarbija tmurlek. X'se tgħidlu il-mulej? Fejnek Sinjur? Ma rridx naf bik? Ma rridx nibqa' ħabib tiegħek għax int ma tismanix? Jew fl-ebbusija u f'dak li aħna fil-moħħ tagħna ma nistgħux nifhmu tibqa' xorta ggranfat mad-dilja. Bħalma meta jkollok ħabib anke jekk jitilqek, tibqa' xorta ggranfat miegħu. Ma taqtax qalbek minnu, mhux biss titlob għalih imma sselli għalih u tibgħat il-min tgħidlu jien inħobbok. Anke jekk tibatek jibatek tixxejjer. Anke jekk forsi skużani jekk forsi mar fid-dinja u beda jidajlek. You bless him. Għaliex il-mulej lilna mhux aħna żilnieh. Imma kif hemm miktub fis-Tessaloniċi huwa hu li għażel lilna. Mela jekk hu għażel lilna, sinjal li ra qalbna. U jekk hu għażel lilna sinjal li jaf li bis-saħħa tiegħu aħna kapaċi nagħmlu kollox, inkluż li nħobbu l-min jobodna. Anke jekk aħna fil-limiti ta' moħħna naħsbu li maħniex kapaċi. Għax jgħidulek imma jien kif nista' nagħmillu l-ġid wara li għamilli dak id-deni kollu ħadli l-mara l-ikbar ħabib tiegħi. Ibsa. Kif nista' nħobbu? Mela inti tlaqt minn moħħok. Mela l-mulej telaq minn moħħu meta qallhom aħfirlhom għax ma jafux x'inhu jagħmlu. Ħanaraw kif. Illum il-mulej ħajallimna kif nitilgħu mill-livell tal-ABC għal-livell u ħanaqraħilkom qabel ma ngħidilkom il-kelma u ħatarawha. Morru Ġwanni 15 minn vers 15 u anke 16. Morru imma lej. Ħalli ngħidilkom ħafna affarijiet lill-mulej tagħni. Din hija t-tieni parti. Ma nasab ħakolli nagħmel it-tielet parti. Ġwanni 15 vers 15-16. Dan għal-mulej kienet ikellem l-apostli u d-disċipli tiegħu, right? Li kienu close miegħu, veru, kienu ċ-ċirku tiegħu, mela kienu ħbib tiegħu niftehmu, però ma kienx jgħidilhom hekk. Isma' x'kien qallhom.
Min issa l-qudiem ma nsejħilkomx aktar għaddejja, għax il-għaddej ma jafx x'jagħmel sidu. Imma nsejħilkom ħbieb, għamilta highlighted, għaliex kull ma smajt minn għand missier jien għarraftulkom. Mela minn livell ta' għaddej lil dawn in-nies li kienu viċin tiegħu, rrid jollihom fuq il-livell ta' ħbieb. Dak ħabib tiegħi il-Ministru ħabib tiegħi ġifieri għandek ċerta intimità. Mhux għaddej tiegħu seftur tiegħu biss. Però l-iżbal karnali li bniedem jagħmel, sija fi-knisja u sija barra huwa, li persuna jippretendi li jkun ħabib mill-ewwel, forsi tiegħi, jew tal-pastor, daħal għadu ġej, aħna ħbieb għadna qasmanna relazzjoni xejn. U meta l-pastors jgħidulu biex taqdi fil-knisja anke jekk jaħsel it-toilet jekk hemm bżonn, għax dak mhux xogħli. Mela l-mulet naraw li qed jgħidilna li l-ewwel biex tkun ħabib ta' veru tittaqdi. U biex ikollok intimità ma' ħabib, trid l-ewwel tara x'għandu bżonn u mhux tippretendi min għandu dak li inti trid biex tużah b'manipulazzjoni. Qed tifhmuni? Għax ħabib veru m'għandekx tużah u tarmih. Ħafna drabi li l-alla n-nies hekk jagħmlulu. Jitolbuh fil-mument tal-bżonn. Jużaw għax għandhom bżonn xi ħaġa. Jekk jaqalgħu dak li għandhom bżonn, tajjeb grazzi Ġesu, u jekk ma jaqalgħux dak li għandhom bżonn, tgħidlix bil-mulej, tkellimniex fuq Alla, tkellimniex fuq Ġesu. Għax il-Ġesu li jafu huma, għax m'għandhomx dik l-intimità, hija Ġesu antik. Ġesu ta' reliġjon biss mhux ta' relazzjoni. Ġesu li bir-rispett kollu huwa assoċjat man-nanna, man-nannu, mal-antenati tagħna, mal-quddies, mal-isqof, mal-papa u mal-affarijiet tradizzjonali li aħna nafu. U mal-ipokriti, in-nies ipokriti għax hawn ħafna nies li jaħsbu li n-nies tal-quddiesa tradizzjonali jew in-nies li jiġu l-Knisja huma dawk l-ipokriti li jmorru jitqarbnu mbagħad. Mhux kulħadd. Alla ħares kulħadd ipokritu. U dak huwa l-ħażin meta aħna fil-persuna l-oħra naqraw dak li rridu naqraw. U tgerrex in-nies minnek. U mbagħad tistaqsi lilek innifsek għax m'għandix ħbieb. Inti x'qed tagħmel biex ikollok ħabib? Lej, mhux qed ngħidlek għamillu komplimenti biss, imma qed ngħidlek siraf lill-akbar ħabib tiegħek li huwa Ġesu Kristu b'intimità. U qed ngħidlek ukoll li ħobbu u l-bniedem li huwa viċin tiegħek iħossok. Kintix sinċir fil-imħabba tiegħek. Għax iħobbok biżżejjed li jibda jisma' x'qed tgħidlu anke affarijiet pożittivi biex tenkareġġja għax hija xi ħaġa sabiħa li wieħed jenkareġġja lil ieħor hekk għamlilna anke l-mulej tina l-kuraġġ u jgħidilna li aħna nistgħu kapaċi nagħmlu dak kollu li l-kelma tal-Alla tgħidilna li aħna kapaċi, imma tgħidlu wkoll il-verità li fejn inti f'dak l-aspett qed tagħmel dnub, f'dak l-aspett jekk inti qed taħseb li tevadi pereżempju t-taxxa biex ngħid xi ħaġa, daqshekk mhux kulħadd jagħmilha jgħidlek isma' f'dak l-aspett inti tagħmel ħażin. Tiddikjara kollox. U dak huwa ħabib, mhux titilqu għax tajt jekk għandix inħallas it-taxxa u jekk ma nħallasix mhux hekk tajt jibqa' jgħidli li jinħallil. Qed jgħidlek il-verità. Għax il-kelma tal-Alla tgħidilna l-ebda ħallil ma jista' jara wiċċ-Alla. U l-ħabib ta' veru li jgħidlek il-verità jwaslek għand il-mulej. Imma kif għattilkom ħabib li jgħidlek kulħadd jagħmilha ma jimpurtax, jwaslek fl-abissi. Mela jien noqogħdu attenti għax il-mulet jallimna llum biex immorru mill-livell ta' għaddejja naqdu il-xulxin u naqdu fil-Knisja għal-livell ta' ħbiberija. Ma nsejħilkomx iktar għaddejja ma' ħbieb għax kull ma smajt minant missieri u kif semgħu da Kristu minant missieru għax qatta l-ħin ta' kwalità waħdu miegħu għarraftulkom. U vers 16 jgħidilna mhux intom kif għattilkom għażiltu lili imma jien għażilt lilkom u ħtartkom biex tmorru tagħmlu l-frott u l-frott tagħkom jibqa' ħalli kull ma titolbu lil missier fismi huwa jagħtihulek.
U din hija għandha tkun revelazzjoni. Għax aħna jekk veru aċċettajna l-kelma talla fil-verità u l-kompletezza kollha tagħha u nafu li dak kollu li nitolbu f'isem Ġesu Kristu jingħatanna, għandna bżonn ikollna revelazzjoni li aħna imberkin. Għajd li xiġi fil-revelazzjoni li aħna imberkin da xi klimu. Mela, meta inti titgħallem suġġett, it-teacher tgħidlek biex titgħallem da suġġett tkun taf l-ABC. U jekk ma tkunx taf l-ABC inutli ħanibdew naqdu sentenzi jew nagħmlu l-kliem, għax dak huwa l-bażi. Il-bażi tal-Kristjaneżmu huwa li inti tkun taf li inti mbierek. Għax jekk ma tkunx taf li inti mbierek, iddaħħal l-inferiority complex tiegħek, ħsibietek negattivi, il-fatt li tziju kien jgħidlek inti ma taqal għal xejn. U tibda dak li inti mdorri fih jew l-ambjent forsi ħażin li ġejt minnu jista' jkun iddaħlu fin-nofs u jkun xkiel għal dak li l-mulej jgħid. Għalhekk qed ngħidilkom irrid ikollna revelazzjoni ċara li aħna mbirkin. Taf xi tfisser imbierek li kull fejn tmur inti, kull post li tmur dbirku. Kull fejn tkun inti dawl u mhux biss dak li tant taf li inti mbierek l-aħwa imma mhux nafu informazzjoni, revelation, illi jekk xi ħadd jgħidlek lilek u jgħidlek inti ignorant, int ma tinqal għal xejn, jista' jkun ħabib antik li kellek u llum ħada kontrik, inti minflok temnu tajt jien minix dak li dal-ħabib f'brackets qed jgħid li jien, imma jien imbierek. Mela jekk tkun taf li inti imbierek, mhux qed ngħidilkom dan biex intom turu xi orgolju u pride, għax għattilkom kemm hu ikraħ il-pride b'dik l-ewwel ħolma li kelli kemm kbejt meta rajt li l-għadu l-belaw il-dan letteralment serb belaw ħaj għax il-pride ġejja mill-għadu arani jien xi ħadd u jien xi ħaġa mhux hekk, il-mulej qatt ma qalilna biex nagħmlu hekk, anzi il-mulej qalilna biex inservu, il-mulej qalilna biex inħobbu, però il-mulej qalilna wkoll biex inti tkun ħabib ta' veru u żejt mal-fidi u virtu dak kollu li rajna l-ħbiberija tal-aħwa, trid tkun l-ewwel ħabib tas-Sinjur, tas-Sors li jtik il-grazzja biex tkun ħabib u ħabib fil-maltemp ma dak il-ħabib li junsulentak u tkun taf kif taqbes għalik innifsek għax int trid tkun taf min int. Jekk inti it-tifel tar-rejiet, kif jiġi xi ħadd? Kif tiġi tzija u tgħidlek intom kollha xorta, intom kollha fissati. Kif tiġi di? Għamja totali. Għax m'għandix l-intimità u l-ħbiberija ma' Kristu. Tajjar lilek li inti xi ħaġa b'xi label u inti tiblaħħa. Anzi, tħobba lil dik it-tzija, mhux biss titlob għaliha biex taraf, imma x'titħassara. U l-ħassra u l-kompassjoni huwa l-Ispirtu tal-Alla. Ħanajdilkom storja. Mela darba kien hemm, tafu kemm inħobb ngħid stejjerin. Darba kien hemm mara anzjana li kienet crippled. Tafu x'inhi crippled? Mawġa ganċ kif jgħidu bil-Malti. Kienet timxi hekk. Hekk. Kull jum filgħodu qatt ma seta' tara x-xemx. Kienet tara biss l-art. Qatt ma rat qamar bil-lejl, kienet tara bis-sidlam. Tħares lejn l-art, tixxenna għal tannieqa li xi ħadd jista' jannaqha u qatt ma seta' tannaq lil ħadd għax dara kien mawweġ hekk. Però meta kienet timxi, kuljum kienet tfaħħar l-Alla għal ħajja tagħha u għalkemm ma kienx tara d-dawl tax-xemx. Fl-ispirtu tagħha kienet tara d-dawl ta' Kristu. Fid-dbatija kien hemm mara oħra li bħala kienet mawġa ganċ murnaħa l-oħra. Din kienet mara rrabjata. Kienet mara li żgur ma kienx ħabiba ta' Kristu. Kienet tidajlu. Kienet irrabjata
Għax ġaba hekk, ġaba kremata, ġaba mawġa, għal xej titlob għax-xorta jħallija mawġa. U waslet għas-suċidju għax ma kellha tama ta' xej u ta' ħadd. X'inhi d-differenza bejn l-ewwel mara u t-tieni mara? It-tnej kienu qegħdin fl-istess kundizzjoni. U dawn it-tnejn jirrappreżentaw in-nies veri ta' Kristu u d-dinja li ma tafux. Għalhekk mhix iċ-ċirkostanza illi ġiblek il-kuntentizza, għax aħna nafu li għandna t-tama tagħna l-ġejjieni fi Kristu. U anke jekk Kristu mhux neċessarjament fejqek fid-dinja, ma toħodix kontra tiegħu għax tajt basta l-Iskrittura tajt titolbu kull ma tridu jingħatakom, jiena xorta hekk bqajt. Le. Għax aħna għandna tama fi Kristu li l-mulej mhux jidrittana meta jiġi għalina, imma jtina l-ferħ tiegħu minn dinja f'kull ċirkostanza. U over and above, jekk tkun vera reali, jekk tkun vera ġenwina u tgħix fil-tifħir tal-mulej, il-mulej fejqek. U wara li xed ngħidlek, morru ħataraw bajnejkom biex ma timnux lili, ma nkunx qiegħda nikdeb laħwa. Morru Luqa 13, vers 10 sa 13. Luke 13, 10 to 13. Ħanibda minn vers 11. U kien hemm mara li kienet ilha 18 sena bi spirtu li kien imarrada. Kienet milwija ħafna u ma kienx tista' tieqaf dritta l-kollox. Vers 12. Kif ra Ġesu sejħilha. Għaliex taħsbu li sejħilha? Għax titilu għattilkom il-mulej tagħna jitħassar u jkollu kompassjoni. Sejħilha hu. U qalilha, mara, int meħlusa mill-mar tiegħek. U vers 13 jgħid u qegħdilha idejh fuqha u minnu fih waqfet dritta u bdiet tfaħħar l-Alla. Qed ngħidilkom il-verità. However, minkejja li aħna rajna biżibilju ta' mirakli u eġubijiet u nafu li l-mulejwa tal-kelma, bħalma aħna jekk ikonna ħabib sinċir, nafdaw daqsxejn fih li jekk jgħidilna xi ħaġa ħajżomma l-kelma, noqogħdu attenti. Għax jekk dak il-ħabib il-kelma ma jżammix li qallek illi sejtik dik xi ħaġa partikolari jista' jkun xogħol, x'ħa tagħmel? Se terġa' tibda tgħid kontrih? Għalhekk għattilkom il-ħbiberija mhijiex tuża u tarmi. Il-ħbiberija mhijiex, ħanajdilkom il-kelma bl-Ingliż, Father Christmas. Għax huwa is-simbolu tas-Santa Claus li jġib ir-regali biex jagħtina bħat-tfal jixtiequ toj u ntwilhom. Alla tagħna mhuwiex hekk. L-iktar ħaġa diffiċli li niftakar kelli ngħid lil wieħed brother meta kont fil-Knisja kienet din. Għadni niftakar li kien qiegħed hemm u kellu fuq tifla żgħira li kellha kanser. U kien ġie hawnhekk bit-tama li t-tifla tiegħu tfieq. U ħassejt fl-ispirtu tiegħi dil-kelma. Sirt kolni qasra biex ngħidlu. Għalli murajdlu dak il-brother, ħassejt fil-spirtu tiegħi l-mulej jgħidli. Mur saqsih d-domanda. Se tibqa' tfittxni? Se tibqa' tħobbni jekk it-tifla tiegħek ma tfiqx mill-kanser? Ħadd jagħmlu ngħidlu hekk, ġie apposta da. Bit-tama li tfiq għax sema li f'River of Love ikun hawn ħafna fejqan u mirakli. Imma mort ngħidlu. Tistgħu timmaġina l-ħarsa li tani? Illum m'għadniex narawh. Dan huwa l-istint tal-bniedem. U l-mulej tagħna huwa għaċċana l-ħbiberija tagħna. Mhux għax jekk ma tanix l-oġġett dak il-ħaġa li qed nitolbuh allura ċaw ma rridx naf bik, għax il-mulej ukoll iweġġa'.
U diġa għamlina passjoni ħarxa bħal dik m'għandux għalfejn jtina iżjed rigali. U jekk sfortunatament inti fil-ħajja tiegħek esu bejt weġat, jista' il-każ Alla ħaresqat tkun tlift il xi ħadd li huwa veru għal qalbek Alla ħaresqat luliet jew xi ħaġa tarhom jindiflu qablek Alla ħaresqat. Mhux inħarsu lejn Alla u ngħidlu fejn int. Imma ngħidulu nirringrazzjak tal-li tajtna tama li ħanarġgħu naraw il-xulxin għall-eternità. Ibsa! Imma possibbli għax għalinna bis-saħħa tiegħi kollox tifilħu anka d-dulur, id-dulur il-mulej kien jaf x'inhu. Tiftakru meta ra dik il-mara għaddejja kienet qed titfen l-unika iben li kellha u mimli bil-kompassjoni marfuq u qajjimula x'kien jaf dik il-mara waħedha m'għandix flus m'għandha xejn. Melejja nitħassru lil-persuna illi vera tkun muġuwa. U forsi jekk tajt xi kliem bla sens fuqna, mhux nirrabjaw għalih jew nirrabjaw għaliha, imma hemmhekk inkunu nistgħu nitolbu l-missier għaliha, ħalli jew għalih, ħalli jsir jaf l-intimità u l-ħbiberija ma' Kristu, b'dak il-mod jerġa' jirritorna lura f'postu f'daru fejn għandu jirritorna lura bħal liben il-ħali, u li jaraw iċ-ċalla. U l-mulej jgħidlek jekk kun il-baħt imqar, persuna waħda. L-anġli mhux jifirħu fis-sema, tkun inti imqarex tal-dak biss diġà għamilt il-missjoni tiegħek kollha. Amen, li arġajt ġibtu lura għad-dawl. Din hija t-tip ta' ħbiberija li aħna għandna jkollna mal-aħwa, mhux ħbiberija ta' kritika u ħbiberija ta' rabja u ħbiberija ta' ħafna kliem vojt u żejjed fuq xulxin. U għalhekk hija l-warning tal-mulej illum li lilna rid jgħid il-mulej n-nies tal-Knisja l-aħwa mhux in-nies tad-dinja għax il-mulej jaf li n-nies tad-dinja għajn bajn sinna b'sinna, imma lil dawk li qed jippersegwitawna, dawk li qed iweġġawna, dawk li qed jitfawna l-qorti, dawk li jibatuna trials, dawk li jikdbu fuqna. Nitħassruhom tal-imot illi kanna bżonn insumu għalihom għax il-mulek jgħidilna biex isiru jafu l-verità dik li inti taf għax inti mbirek u huma mhumiex. Amen. Alleluja. Grazzi Ġesu. Ħabib ta' vera l-aħwa. Huwa ħabib li ma jtikx dak li int m'intix kapaċi għalih. Ma jtikx dak li int ma timmeritax. Jekk inti għandek tifel żgħir u inti tħobbu bħala ommu missier jew tifla żgħira u jitolbok għal xi ħaġa li taf li mhux tajjeb għalih. Għadu żgħir, ħanixtri l-mutur jien jekk irid mutur. L-ewwel nett f'moħħi naf li l-mutur għal ħarsqat jista' jkun ta' dannu għalih. U t-tieni nett naf li għadu mhux kapaċi u kbir biżżejjed biex jasal f'dak il-livell. Mela jekk inti mill-ħabib tiegħek qiegħed tippretendi li hu jgħaddilek kelma għal xi xogħol li inti m'intix kapaċi tagħmlu u ma jtijulekx da x-xogħol qed jagħmillek pjaċir. Għaliex kieku jtijulek dak ix-xogħol, inti tispiċċa karawetta kif jgħidu bil-Malti. Mistħija kbira tal-li m'intix kapaċi tagħmel dak li inti xtaqt li tagħmel. Inti hekk trid li l-ħabib iwaslek for shame għal mistħija. Ftit ilu smajt storja ta' pastor ieħor illi kellu ħolma Alla xaqqalija. Qalu fil-ħolma xi ħadd taħ promotion fil-Knisja. U l-promotion tiegħu xogħol ġdid fil-Knisja kienet li idoq mal-orchestration il-violin u jmexxi il-choir fil-Knisja, sada, ma jafx idoq. U x'in fil-ħolma dan ralilu nnifsu quddiem dawk in-nies kollha u kulħadd qed jistenna xi sinfonija kbira u dal-araq beda jxoq għalih u l-violin fuq u ma jafx kif se jaqbdu u ma jafx se jdoq. Għal fil-ħolma tani ħass ħażin. Għalhom nalla tani ħass ħażin għalax qomt dak il-ħin għalu għattaller wieħ li mhux veru. Kultant aħna nistennew fil-ħajja tagħna li jkollna dak li huwa ta' dannu għalina. U f'ċerta każi meta l-mulej jgħidlek itlob kull ma trid jekk inti ħabib tiegħu u jingħatalek, ma jingħatalekx għal ġid tiegħek stess. Għax jaf li jekk inti ħatiħu dak li inti minn għalik huwa tajjeb għalik,
ħajkun tanta dannu għalik innifsek li l-għadu juża dik is-sitwazzjoni biex joqtlok u mhux joqtlok biss fil-ġisem, iwaslek għall-abissi. Mela ejja nieqfu waħlu falla u ngħidu le mhux ħabib tiegħi dak, għax ma tanix dak li nitlob, ġbajt nitlob, ejja nieqfu nagħmlu dan. Għax tkun qisek bħal tifel jew tifla żgħira li qed tgħid kontra l-ġenituri tagħha għax ma xtrawlix dak l-oġġett li huma bil-fors iridu. Qed tagħmillu favur lit-tifel li ma tteħx dak li jrid għax tħobbu. Mela l-mulej jgħidilna li intikom kull ma tridu jiena talkom jekk intom ħbib tiegħi. Imma qabel ma jtina kull ma rridu, l-ewwel ħaġa li jgħidilna u li jħobbna. Mela jekk iħobbna irrid li hu taġi għalina. U l-imħabba tiegħu kbira infinita li hu għandu għalina, meta jkollna dak l-intimità mal-mulej, mill-abbundanza tal-imħabba li hu għandu għalina, inti tkun tista' tgħaddi l-abbundanza li jibqalek lejn ħadd ieħor. U għalhekk il-mulej qalilna ħobbu lil xulxin bħal ma ħabbejtkom jien, għax mingħajr dik is-sopra natural, nini kif jgħidu bil-Malti, tista' tħobb lil oħtok jew lil ħuk aħseb wara lil għadu tiegħek. U bniedem kultant jagħmillek pjaċir u forsi darba oħra m'għamillek xu tajt fuq u għax m'għamillekx ta' dikinhar. Ukoll aħseb wara jekk da dejjem ħarislek bl-ikraħ. U suppost huwa ħabib fl-istess knisja. Int xi ġifieri kull darba li nidħol qatt ma sellim li waħda smajt il xi ħadd tajt. Qatt ma sellim li int. Okay. Meta l-mulej qalilna biex inħobbu l-xulxin, niġbdu l-attenzjoni ħażina ta' xulxin, jew nara kif se nagħmel jien biex inkun ħabiba magħha ħalli permezz tek nur id-dawl. Forsi dik tħossha depressed. Ma jkollix abtit nies, imma tagħmel effort tiġi knisja forsi tintaqa' ma' xi ħadd li jista' juriha d-dawl jew jista' ġiba li tħossha li għandha l xi ħadd. Min jaf? Mela inti qiegħed f'moħħ dak li jkun, jew f'moħħ xi ħadd. Min jaf? L-aħwa tiegħi li ħabib ittik dak li għandek bżonn, mhux neċessarjament ħabib kif għattilkom. U li ħabib ma jagħtikx dak li għandek bżonn, mhux neċessarjament ma jkunx ħabib. Fimtuni? Ħabib ta' vera mhux dejjem ikun nice. Jekk hemm bżonn ħabib ta' veru, ikun ibes. Ħabib ta' vera mhux biss jgħidlek il-verità, imma jista' jweġġak f'dik il-verità. Ħabib ta' vera ifakrek fil-mulej. U jekk immorru f'Ġwanni 15 vers 2 naraw li l-mulej jgħidilna li kull fera fija li ma tagħmilx frott, il-mulej jaqtaħħa barra kif qalilna qabel qed jikkonferma. U kull waħda li tagħmel il-frott jiżbura u jnaddafa qed narġgħu naraw biex tagħmel frott aħjar. Mela meta l-ħabib iweġġak għall-verità, qed iweġġak biex inti tkun frotta isbaħ quddiem is-Sinjur Alla ħaj. U għalhekk mhux tajt kontri irringrazzjah. Qed taraw kif tħobb il-min jista' jweġġak. Nirringrazzjak tal-insultani. Inti rrifletti. Mur għand is-Sinjur, tieħdi s-sitwazzjoni, għajdlu kif qed tħossok. U jekk inti vera ħabib tal-mulej, il-mulej fl-ispirtu tiegħek permezz tal-Ispirtu Santu ħajkelmek u ħajajdlek dak huwa l-ġid tiegħek. Mur irringrazzja. U naf persuni li huma talla li marru fuq persuna u qalulhom skużani għax jien kont żbaljat. Aħfirli meta rrabjajt għalik għal-ħaġa, għax jien kont żbaljat. Anzi, nirringrazzjak tal-li ftaħt li għajnejja li dak l-oġġett għax jien ma kontx ewer. Imma l-fatt li kixiflek id-difetti tiegħek għenek biex int flimkien mal-mulej tqaċċat minn fik dak li mhux talla. U għamillek l-isbaħ pjaċir u tak l-isbaħ rigal ħafna ħjar milli itik l-oġġett jew il-promotion li inti qed tistenna. Amen? Għandi ħafna affarijiet nista' ngħidilkom, però naħseb it-toma ħattuha l-aħwa.
U għalhekk, peress li d-disa, il-pastor għalli make sure li tispiċċa fid-disa xillum l-erba. Se ngħidilkom domanda. Meta l-mulej ma jtikx li trid, jew għadu qatt ma tak dak li inti xtid, se tibqa' ħabiba miegħu anke jekk ma tarajiex dik il-weda. Jew ħatajru giddib. Jew ħatajdlu ma rridx naf bik. Meta ċ-ċirkostanza ta' ħajtek tkun iebsa, meta inti tkun marit, se tibqa' ħabib. Jekk dak il-ħabib tiegħek naturali kont ma tiflaħx u ma ġiex jarak, kont il-ħabs u ma ġiex jarak u pretendejtu, se tibqa' ħabib miegħu. Jekk inti kellek expectation ta' xi ħaġa fuq persuna u dik l-aspettattiva ma tajilekx, ħatibqa' ħabib miegħu. Ħatibqa' temmen falla anke jekk ħadlek l-iktar ġawar li inti f'ħajtek għalik huma prezzjużi. Tlabtu għal xejn, ħatibqa' ħabib mal-mulej. Għax jekk ħatibqa' ħabib mal-mulej, il-mulej wedek. Għalhekk jgħidilna mbirkin dawk li bil-fidu l-paċenzja jiksbu l-wedit kif għattilkom l-aħħar darba. Il-mulej wedek u jisejjaħlek imbierek u jgħidlek tal-li inti bqajt ħabib tiegħi fil-maltemp. Jien sembirkek iżjed u iżjed u iżjed mill-li qatt tista' timmaġina. U din kienet l-eżempju ta' Giuseppi li ħutu tefaħ fil-bir, li baqa jaqdi u baqa jservi fid-dbatija, fil-ħabs, qatt ma qata qalbu mill-mulej, dejjem baqa jfaħħar lill-Alla u l-mulej lil dan Giuseppi li kien mibjuħ letteralment minn ħutu, rifjutat minn ħutu, il-mulej qallu tal-li inti bqajt ħabib tiegħi fil-ħabs, tal-li inti bqajt ħabib tiegħi meta gidbu fuqek, tal-li inti bqajt ħabib tiegħi meta inti ġejt mitfuq fil-qiegħ net tal-bir, jien ħanollik. Jien ħantik barkit li inti fl-immaġinazzjoni ta' moħħok laqqas biss timmaġinhom u wara lil Giuseppi fejn ollih il-mulej, second in command. U hekk se jagħmel magħkom il-mulej. Jekk intom illum titilgħu mill-livell ta' għaddej għal livell ta' ħabib veru u tifmu verament b'revelazzjoni il-kelma li l-mulej rid jagħtina llum, il-mulej wedek li tista' titlob kull ma trid jingħatalek, anke jekk inti stennejt ħafna l-weda u jgħidlek ħambirkek mhux għax jien ngħidlek li inti mbirek, kif jgħid lil kull min huwa Kristjan veru, imma int għajt ħabib tiegħi mhux jien bqajt ħabib tiegħek, għax il-mulej xorta rrid jibqa' ħabib tiegħek fil-maltemp u kien miegħek anke jekk int ma ħassejtux fil-mart u fid-dwejjaq tiegħek, imma għax int bqajt ħabib tiegħi tal-mulej ġifieri, jiena ħanollik u ħantik barkiet li jint laqqas biss tista' qatt timmaġina. U b'dik it-testimonjanza li jien inkun għamilt f'ħajtek tista' tkun veru ta' dawla d-dinja u tista' vera tħobb lil ħbib tiegħek sija dawk li għadhom leali u sija dawk li jobotuk bl-imħabba vera sopranaturali ta' Kristu. Amen. Grazzi mulej ta' din il-kelma sabiħa li ma neħduwix for granted ta' xallimtna mulej Ġesu kif nistgħu nżidu mal-fidi, mal-virtu, mal-sabar, mal-godliness, mat-tjieba mulej Ġesu il-ħbiberija tal-aħwa. Nitlob mulej Ġesu illi jifmu verament b'revelazzjoni din il-kelma u hekk nixtieqkom kollha kemm intom li tqumu bil-wifqa bħalissa. Bħala sinjali li intom tixtiequ li tkunu illum ħbieb tal-mulej. U jekk forsi sissa ma kontux ħbieb, jew kontu dubjużi, jew kontu biss għaddejja, irċievu din il-grazzja. Tista' tkun tal-aħħar għax iċ-ċirkostanza hija ċirkostanza bħalissa fil-Knisja. Imma tista' tkun tal-aħħar li l-mulej titina din l-opportunità li ssiru ħbieb tiegħu. U għalhekk ejja nitolbuh u ngħidulu dan il-kliem. Mulej Ġesu, aħfrinna ta' kemm il-darba ma konniex ħbib tiegħek fil-maltemp. Tina l-grazzja mulej biex millum il-qudiem mhux biss inkunu għaddejja ta' dawk li jweġġawna u ta' dawk li jħobbuna,
biex inħobbu lil xulxin kif għattinnent. Imma tina grazzja li nkunu l-ewwel ħbib tiegħek, li narfu li anka meta aħna konna batuti, morda, imweġġajn, inti qatt ma tlaqtna. Għax int ħabib ta' veru. Għax inti għattinna li qatt mu se nħallikom il-tema. Għax inti għattinna li ħatibatinna l-ispirtu tal-verità li jtikom lajnuna bħala ħabib biex jimexxikom fit-triq tas-sewwa. Mulej Ġesu, għafirli ta' kemm il-darba minn flok ħabbejt lil min weġġani, jiena għamilt bil-kontra. Tin il-grazzja sopranaturali biex minn issa l-qoddim inħobb lill-aħwa kif għat li jint. U tini lajnuna mulej Ġesu li t-tiġrija li qed niġri f'din il-ħajja li inti tajtni. Niġrija sal-aħħar anke fuq li għandu x'jaqsam mal-ħbiberija mulej. Grazzi tal-li għallimtni dak li jiena ma stajx nifhem u nieħu awtorità f'isem Ġesu Kristu kontra kull xkil tal-għadu li jipprova jżomni milli nħobb il-ħaddieħor bħal ma nħobb li l-nifsi u bħal ma nħobb li l-ek mulej. U grazzi Ġesu tal-awtorità li tajtni fismek. Mulej Ġesu, speċjalment għal-ġodda, l-lum inġeddet it-talba tiegħi fejn għatlek, Sinjur, jiena narfek bħala Alla Sidi, Ġesu Kristu, inti Alla l-ħaj, mit-talija, u d-dem tiegħek ċarċartu għal dnubieti. Aħfir li mulej, għax naf li mhux bil-grazzja tiegħi li nista' nara wiċċek, imma bil-grazzja tiegħek biss ta' dak li għamilt int. U raffinani mulej l-lum, femili, ħalli tiżborni anka jekk inweġġa permezz tal-aħwa u permezz tal-ispirtu tiegħek, ħalli ġeddidni mill-jum għal-jum u tamilni ġdida u sabiħa, ħalli fil-jum li jinniġi qudiem wiċċek inti tajdli xi ġmielet nara fik għax il-qalb tiegħek tirrifletti il-qalb tiegħi. Amen. U alleluja. Nixtieq insellem il-YouTube viewers. Grazzi tal-ismajtunu għattumana sissa. Nitlobkom nistidinkom illi tikkuntatjaw xi aħwa ta' River of Love Fiume d'Amore u jkunu jistgħu jagħtukom il-hints u l-links kif tistgħu tiltaqgħu ma' aħwa oħra ħalli ma tkunux qegħdin waħedkom illi jkunu jistgħu jisaħħukom għal maturità fi Kristu. Amen. U alleluja. Grazzi Ġesu.